Ħannurikom kif tagħmlu deżerta, pjuttost interessanti u ċert li l-favorita ta' ħafna minnkom, ċoklit fondant. Ħafna jaħsbu li biex tagħmel ikla tajba trid tonfoq ħafna flus. Mhuwiex il-każ. Jiena llum kont nagħmel deżerta bi ftit ingredjenti u fi ftit ħin. Barra minn hekk nista' nżommu fil-friża għal meta niġi bżonn. Għal din riċetta ħankun qed nuża 200 gramma ċokolata skura, 200 gramma butir mhux mielaħ, 100 gramma dqiq, tistgħu tużaw forsi dqiq gluten free, 4 isfra tal-bajd u 4 bajd sieħ u daqs 250 gramma zokkor. Ħanibda billi nfarrak iċ-ċokolata. M'hemmx daqs partikolari kemm kissira, però ovvjament iktar ma tkun żgħira, iktar iddub malajr. Ħanagħmilha fuq ftit misħun sakemm iddub kompletament. Sakemm iddub iċ-ċokolata ħankun qed nipprepara l-kikri li ħanservi fihom. Ħanuża dawn. Daw il-kikri huma kikri tal-espresso iva, però jiena ħandelikhom bil-butir. U mbagħad bi ftit qiegħ ħallihom fil-friġġ ħalli jibbies ħalli iktar tard nimlew it-taħlita taċ-ċoklit fondant li ħanagħmlu. Ħanibdew. Ħansir ftit qiegħ f'kull kikra u ndawru b'dal mod. Hekk inħalli dik il-lega ir-qiegħa ta' dqieg li tgħin it-taħlita mbagħad tal-fondant ma teħilx mal-kikra per se. La darba ċ-ċokolata daqbet, issa l-waqt li nżid il-butir. U nħawduh sew. Sadattant ħanħawwad il-bajd sieħ, l-isfar u t-sokkor. U għandawwarhom sakemm jitilgħu. La darba naraw li l-bajd u t-sokkor telgħu biżżejjed, li jmiss issa huwa li nżidu t-dqieg. Nżid it-dqieg bil-mod u nqalbu. Nqalbu sew ħalli nara li ma jibqalix biċċiet ta' dqieg sieħ. La darba nħawdu it-dqieg sew ġo t-taħlita. Issa nista' nżid ċ-ċokolata u l-butir. U nħawdu dejjem. Ħanibda billi nimla daqs 3/4 minnhom. Għaliex daw pratikament ħajollew mat-tisjir. Jekk tridu tistgħu żidu xi ġews fihom, tistgħu żidu xi biċċi ta' ċokolata, xi toffees. Araw daqsxejn, esperimentaw. Darba timlewhom, sajruhom eżatti qabel isservuhom. Għaliex is-sabieta tad-deżerta huwa li n-nofs ikun għadu wartab. Mela nqalgħuhom il-forn, ittuhom x'ħafna ħin, bħal mettilkom 8 għal 10 minuti l-iktar. Ħalli n-nofs jibqa' artab. Issa nissu nservuhom. Ħanservi din maqluba fi platt ma' ftit frawli, għantuha daqsxejn maple syrup u mbagħad ukoll nissantija ftit cooling tal-frawli. Sempliċi, daw affarijiet li jkollkom. Jew nkella nistgħu nservuhom dal-mod, forsi ma' xi kafè. 1, 2 u 3 u nservuhom żgħar b'dal-mod. X'taħsbu? Tippruvawa?